ammont temp tipikament xitwi daw kienu biss ftit mill-mumenti li karatterizzaw il-manifestazzjoni il-ġimgħa filgħodu parti minn purċissjoni li għamlu tfal tal-iskola ta' San Ignazju ġewwa Siġġiewi bil-istatwa tal-qaddis li ċelebraw hawnhekk ġewwa din il-lokalità ta' San Nikola mill-binja tal-iskola sal-Knisja. Din il-purċissjoni tradizzjonali li ilha ssir għal kważi 20 sena laqgħet flimkien diversi jaqdiet ta' Siġġiewi fosthom il-banet fejn ikkaratterizzaw lejlet il-jum iddedikat lil San Nikola. Interessanti li wieħed jinnota li ġbija moderna ta' Santa Claus i immaġini ta' San Nikola li kien qaddis li matul il-lejl kien imuru jqassam ir-rigali lil ħafna nies fosthom it-tfal. One News tkellem ma' tfal li ħadu sehem f'din il-manifestazzjoni li bl-innoċenza kollha tagħhom esprimew il-ferħ li ħassew f'dan il-mument li wkoll jiftaħ b'mod sabiħ il-perjodu festiv.